Magħrufa aħjar bħala Boxing Day, is-26 ta' Diċembru hija festa li oriġinat fir-Renju Unit fi żmien l-era ta' Reġina Victoria li ma' żmien daħlet fil-kalendarju ta' pajjiżi oħra. Jingħad li din it-tradizzjoni kienet ġurnata fejn is-sinjuri kienu jħallu lis-sefturi tagħhom imorru d-dar fejn familthom filwaqt li jtuhom kaxxa mimlija affarijiet bħala rigal tal-miliet. Huwa mifhum li s-sefturi li jkunu jmorru jqattaw il-ġurnata mal-familja tagħhom kunu jqasmu kaxxa bir-rigali wkoll bħala ġest ta' apprezzament u mħabba. Din il-kaxxa bir-rigali li kienu jqasmu rabathom ħbieb u kollegi kienet tissejjaħ Christmas Box u kienet waħda minn raġunijiet ewlenin minn fejn beda l-isem ta' Boxing Day. Tradizzjoni oħra li għanet fl-isem ta' Boxing Day hija dik li fil-parroċċa tal-Irħula l-għada tal-miliet kienet tinfetaħ kaxxa ta' donazzjonijiet li jitqasmu għal-foqra, miġbura minn nies ta' dik l-istess parroċċa. Għal-maġġoranza tal-Maltin din il-ġurnata ġib magħha ħin ta' mistrieħ fejn il-familja tkun tista' tqatta' ħin flimkien u tirrilassa. Ħafna minn Maltin qattaw din il-ġurnata jiftħu r-rigali li jkunu rċevew fil-miliet fil-kumdita tagħhom. Jiklu li jkun baqa' mill-ikla tal-miliet jew inkella jduru t-toroq għal pilħwienet sabiex igawdu xi ftit mill-iskontijiet li jkunu għaddejjin. F'dan il-jum il-Knisja tiċċelebra wkoll l-ewwel martri Qaddies, San Stefnu. Għalhekk tassew kif jgħidu mill-miliet sa Stefnu tfisser l-affari ma tantx tkun damet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.